Il-Gvern mhuwiex qed jieħu bis-serjetà s-sigurtà tal-iskejjel, dikjarazzjoni li saret mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività f'Ħallija fejn tkellem dwar il-vjolenza fl-iskejjel u diversi każijiet ċokkanti li rajna jseħħu fl-aħħar jiem. Adrian Delija qal li kważi 90% tal-għalliema kellhom esperjenza ta' aggressjoni waqt xogħolhom. Dan fost diversi problemi oħra li qed jiffaċċjaw bħalissa l-edukaturi. Rreżenjaw 57 għalliem. Waqt li fl-ewwel xahar biss ta' din is-sena irreżenjaw 9 oħra. Il-Gvern daħaq bl-għalliema. Il-Gvern ma jinteressax is-settur tal-edukazzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-problema tal-housing u kif il-Prim Ministru iddeskriva bħala arroganti min qed jistenna li jkollu saqaf fuq rasu. Il-Prim Ministru u arroganti u lil dawn in-nies ma jaromx bħala persuni u arroganti u illi jarom bħala numri u arroganti u bla ruħ soċjali il-Gvern li n-nies diġà biss wara 5 snin qed jarhom dut. Il-Gvern tal-Labor, il-Gvern Soċjalist ammetta illi falla fil-qasam soċjali. F'6 snin f'dan il-qasam il-Gvern ma għamel xejn. Adrian Delija qal li Joseph Muscat qed jeddet lill-anzjani illi jekk ma jiġux il-barranin mhux se jieħdu l-pensjoni tagħhom. U taf x'qal Joseph Muscat ukoll? Taf għalfejn il-problema? Mhux għax ħoloq għawta, għax l-anzjani tagħna qed jgħixu iktar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-anzjani għandhom ħafna x'joffru lis-soċjetà u se jkun qiegħed jiggarantixxi li jgħixu ħajja diċenti wara li jkunu għamlu ħajjithom kollha jaħdmu u jagħtu l-kontribut tagħhom lill-pajjiż. Tkellem ukoll dwar is-sensiela ta' direct orders tat-tindif San Vincenz illi jmorru kontra l-prinċipji ta' governanza tajba fit-tendering għax-xiri ta' servizzi pubbliċi. Huwa qal li kumpanija waħda li kellha għal perjodu qasir tingħata direct order għat-tindif diġà ingħatat 9 miljuni fi 3 snin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern qed idaħħal il-pajjiż f'morsa bil-politika tiegħu illi jkabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni għaliex minnaħa se jibqa' jġib aktar barranin kull sena u minnaħa l-oħra aktar proprjetajiet u kirjiet qegħdin jolew. Adrian Delija temm id-diskors b'messaġġ ta' kuraġġ hekk kif issa resqin lejn elezzjonijiet importanti. Taqtawx qalbkom oħorġu minn hawn mimlijin b'kuraġġ għaw in-nisa fuq, hemm in-nies hemm isfel, hemm in-nies fi triq. Ifhmu x'qed ngħidu. Aħna qed nippjanaw mhux għall-partit. Aħna qed nippjanaw għax inħobbu lil pajjiżna. U pajjiżna mhuwiex tan-nazzjonalisti. Pajjiżna huwa tal-Maltin u l-Awċin.